George Preka isir qaddis millum il-qudiem San George Preka, l-ewwel qaddis Malti. Xarabank għall-ewwel darba fl-istorja tat-Televiżjoni Maltija itella programm live mill-Pjazza tal-Vatikan. Għal-kemm li nagħmel xarabank 10 snin flimkien mat-tim hawnhekk, nista' ngħidilkom li llum il-ngħid ħafna minn dalgħodu, dan huwa mument storiku għalina. Sibna quote hawnhekk ta' Dun George li kien jgħid o Alla li kienet tintefa' wara mewtna kull memorja ta' nfusna. Jiġifieri da Dun George donnu xtaq li meta jmut jintesa. Nar il-ħadd. Ma taħsibx li jkun qed jinkwieta ftit jara iktar minn 5,000 Malti hawnhekk, pjazza mimlija nies. Ruben kienet jinsisti li Dun George nar il-ħadd kien se jieħu pjaċir. Jekk b'din il-ħaġa aħna se ntaqgħu flimkien u nfaħru lil Alla flimkien, allura Dun George se jieħu pjaċir. F'Xarabank sirna nafu għall-ewwel darba li Dun George ma rridx isir Monsinjur. Jirrakkonta Dun Ġwan li kien is-segretarju tal-Arċisqof Monsinjur Gonzi. Monsinjur Gonzi kien għamel il Dun George Monsinjur. Dun George ġi fil-Odokmini kienu xi 7 għalli għawqijat Monsinjur Arċisqof għattu iva. Għallu Eccellenza, għalix, għamilti Monsinjur, għallu jina ma jistoqlix. L-Arċisqof għallu jixraqlek, Dun George jixraqlek, uħallina beda jgħajlu, uħallina. Il-ħadd fil-ħodu. Bħalissa il-5:30 ta' filgħodu ix-xita nieżla qliel hawnhekk u naturalment in-nies xi ftit diżappuntati però xorta waħda ġejjin bil-gżud tagħhom u ħammorru ħdejhom fil-fatt. Omtu sewwajja. Tajjeb ħafna. Illum laqwa ġurnata llum, allura qomna tajjeb żgur. Wara li kantaw dan ir-raġel ħareġ jixbor xi ħaġa. L-ewwel ara. Ix-xita ma waqfitx sekonda. Dawk li bijaw l-umbrella u raincoats għamlu xalata fil-beħ. L-affarijiet kbar f'Malta dejjem fix-xita ġraw. San Pawl f'nawfraġġju fil-Maltemp. Iltaqgħu Gorbaċov u l-ieħor f'Maltemp kbir. Il-mulej twilet fix-xitwa wkoll. Allura l-affarijiet il-kbar jidher li jidhru bix-xita u di waħda minnhom. Jien qed maħreġt mid-durjiet. Sikwit naħseb daqs kemm hawn Maltejn li qiegħda Malta mhux qiegħda Ruma. Jien qiegħda ma nafx li qiegħda. Jajja tisem il-beatu Dun George. Da scrivere nell'albo dei santi i nomi di Giorgio Preka, Simon il Il-Maltin impressjonati meta semgħu lil Papa jitkellem bil-Malti. Mahbubin Huti fi Kristu Maltini Awċin. Il-paċi ma'kom. San George Preka. U valeu l-ibel kanonizzat tal-art ħelu għatakom. U vatini misir takom fil-fidi wara l-Apostlu San Pawl. San George Preka Itobalina.
żewġ ħaddiema tal-Ene Malta jittieħdu l-ITU fl-isptar Salluqa wara li kienu involuti f'inċident ikraħ. Eżattament fil-31 ta' Mejju, fis-7:15 ta' filgħaxija, jinqala valf minn boiler u seħet splużjoni li darbet 7 persuni. Fit-8 ta' Ġunju jittella il-kunċert ta' José Carreras, akkumpanjat mis-sopran Maltija Lidja Karwana, flimkien mal-Orkestra Nazzjonali. Udjenza ta' 3000 timla Pjazza San George fil-Belt Valletta. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Ħalluqa jirreġistra rekord ta' xita. Propju l-4 ta' Ġunju se jibqa' nfakkar għall-ammont kbir ta' xita li niżlet. Xita li qajmet daqsxejn paniku mhux ħażin fostna l-Maltin. Fil-lob tal-pajjiżi żgħar f'Monaco, Malta tirbaħ 30 medalja, fosthom 4 medalji tad-deb. It-tarbija li nstabet abbandonata ġo sqaq fil-Birgu reġgħet ingħaqdet mal-familja tagħha u qed tikber taħt l-attenzjoni ta' omma. Jasal Malta il-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso. Jiltaqa' mal-President ta' Malta Edi Fenekadami, mal-Speaker Anton Tabone u mal-bqija tal-Parlament. Investiment ta' 3.3 miljuni fondi mill-Unjoni Ewropea li ser jiġu utilizzati fil-Qawra, f'Buġibba u f'San Pawl il-Baħar. Fil-Belt Valletta, Clean Taxi Service, Bubble-like Electric Cabs. Dawn ser jibdew joffru s-servizz tagħhom sabiex tonqos in-noise pollution mit-toroq. Imut l-istilista Taljan Gianfranco Ferré. Id-dinja tal-moda esprimiet klim ta' tifħir fuq l-istilista Taljan. Ferré miet fl-età ta' 62 sena f'Milan, il-kapitali tal-moda. Dr. Valerie Solars hija l-ewwel mara li laħqet dekan fl-Università ta' Malta. Mistennija tibda tokkupa din il-kariga mit-12 ta' Lulju u ser tibda tmexxi l-Fakultà tal-Edukazzjoni. Paris Hilton tinħeles mill-ħabs wara li kienet tiskonta sentenza għax instabet is-suq taħt l-effett tal-alkohol. 5 persuni jitilfu ħajjithom waqt splużjoni tal-kamra tan-nar ta' Birkirkara. Il-festa tant mistennija ta' Sant'Alina ikollha titħassar. Joe Bonello ikun l-unika wieħed li jsalva. Fl-Ingilterra jinħatar Prim Ministru ġdid, Gordon Brown, it-52 Prim Ministru, is-suċċessur ta' Tony Blair, mexxej u kap tal-Gvern u Partit Laburista. Jiġi inawgurat l-Isptar Mater Dei. Live minn qudiem l-Isptar Mater Dei, nilqakom għal dan il-programm. ċaħat jikkommenta ma laj fuq l-Isptar Mater Dei, naħseb kollha rajtu intom State of the art, għanna biex nkunu gburin, konna kamaħna, ta' min jappella l-kulħadd l-intom u minn qed jismana, illi l-Isptar huwa tiegħek, tiegħi u tagħna u tagħkom ta' kulħadd. U nibżgħu għalih, nibżgħu għall-proprjetà, nibżgħu għall-equipment, miljuni ta' liri għal ġiet tiegħek u ta' ommok u ta' ħutek.